Il-Ministeru tas-Saħħa għadu qed jinjora l-appelli tal-ħaddiema u jonqos milli jonora l-ftehim li għamel magħhom fir-rigward tal-professjonisti li kienu jaħdmu ma' Stewart Healthcare u lillum ġew assorbiti mill-Fondazzjoni tas-Servizzi Mediċi. Sostnit dan il-UHM Voice of the Workers hekk kif irreġistrat protest ġudizzjarju quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili kontra segretarju permanenti tal-Ministeru tas-Saħħa u l-Kap Eżekuttiv tal-FMS. L-Unjon insistiet li dan il-ftehim intlaħaq bħal da żmien sena propju fit-18 Novembru tal-2020 fejn kien qbil il-snin li ħadmu ma' Stewart u Vitals joddulhom bħala snin ta' servizz. Fil-waqt li jingħataw ukoll arretrati mill-ewwel ta' Jannar tal-2019, il-UHM preċiżat li f'dan il-ftehim kien hemm ikkupjati id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, Clyde Caruana li dak iż-żmien kien il-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar. Madankollu issa l-Ministeru donnu reġa' bdielu u mar lura minn dan il-ftehim. U l-ħaddiema ġew assorbiti mingħajr ma żdidulhom is-snin ta' servizz u inqas ingħataw l-arretrati mwieda. Luri insistiet li b'dan l-aġir il-Ministeru ta' Chris Fearn ħalla lil dawn l-impjegati esposti għal telf ta' flus u benefiċċji oħra. Għalaqstant il-UHM qed iżomm lill-Ministeru tas-Saħħa legalment responsabbli u ser tkun qed tirriserva id-dritt ta' azzjonijiet ulterjuri jekk il-Ministeru tas-Saħħa jibqa' jippersisti b'dan l-aġir.